Dan il-proġett qed naqsmu ma' 10 minn periti li daħlu l-Università miegħi fil-fatt 10 snin ilu. Valletta Contemporary qed tospita 10 periti f'wirja kurata minn Andrew Porchfers. It-tim tagħna ltaqa' ma' Andrew sabiex jitkixxef aktar dwar din il-wirja u dwar it-temi li tippreżentalna. Għal dan il-proġett iddeċidejna li niġu flimkien f'dan l-ispazju Valletta Contemporary fuq proġett li ħares lejn l-10 snin li għaddew kif ukoll ħejjina għall-karriera li bħalissa qegħdin fiha u li ħajkollna l-ġejjieni. Il-tema hija entropy li titkellem fuq il-modija taż-żmien u appuntu dan is-suġġett li aħna użajna biex nirreflettu fuq ix-xogħol ta' perit, x'għandu jkun l-irwol tal-perit fis-soċjetà u kif aħna nistgħu nkunu parti minn diskussjoni ferm ikbar mill-grupp tagħna. Xogħli jiena nipprova li kull meta naħdem mal-istudenti, mal-periti, mal-artisti, mal-kreattivi, nara li mhux biss ikun proġett short term, proġett ta' ftit żmien, imma proġett li joħloq diskussjoni u jkun parti minn xi ħaġa iktar kulturali, long term. Nixtiequ bħala grupp li dawn it-tip ta' diskursati jsiru xi ħaġa li nkomplu nagħmluhom u nkomplu nuru lis-soċjetà u lill-poplu hemm barra dak li qed naħsbu, mhux inżommuh il-ġewwa għall-komunità f'din il-każ tal-periti, imma naqsmuh mal-Maltin u nisperaw mal-barranin ukoll. Tul l-esibizzjoni dejjem beda jiġi dan il-ħsieb li tajjeb li nifqu u mhux naħdmu biss fil-professjoni, imma tajjeb ukoll li nirriflettu dwar il-professjoni, nifqu ftit u naħsbu fuq dawk l-affarijiet kollha li nkunu qed nagħmlu u dawk li maħniex u forsi nġallu lil nfusna, nsaqsu lil nfusna ċertu mistoqsijiet li qabel ma nkunux qed naħsbu fihom. Naħseb li din hija ħaġa tajba li nagħmlu mhux ġast f'din il-professjoni imma f'ħajjitna ġenerali. U tajjeb ukoll naħseb li nisfidaw ftit il-perċezzjoni tagħna kif ukoll tas-soċjetà tal-professjoni tagħna. U nistaqsu x'jagħmilha din il-professjoni u x'tinvolvi l-professjoni u mhux dak li huwa biss fl-arkitettura manka barra l-arkitettura. Naħseb li dawn il-mistoqsijiet ikunu importanti li nistaqsuhom u jaf jigwidawna f'ċertu affarijiet li aħna ma nkunux qed naraw qabel. Kollha għandna l-idejat differenti u kollha qed nattakkaw affarijiet differenti fl-esibizzjoni u temi u suġġetti differenti li qed nistudjaw fuqhom u nagħmlu ċertu riċerki li huma interessanti fihom infushom u nixtiequ li nkomplu nikbru f'dan il-mod u f'dan is-settur fl-arti, bażikament. Experiments in Entropy ħatkun miftuħa mit-2 ta' Deċembru sa l-24 ta' Deċembru u mill-11 ta' Jannar sa 18 ta' Frar, mill-4 sa' s-Sibt, mis-2 sa' s-7. Valletta Contemporary, il-Belt.